Il-każ tal-ħlas mill-privat tal-pagi tal-ogħla żewġ karigi amministrattivi fil-Partit Nazzjonalista ħareġ biċ-ċar li Simon Busuttil huwa falz. Pagi li tul is-snin li ilu kapu laħqu il-mijiet tal-eluf ta' euro. Dan il-punt ewlieni f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Partit Laburista fejn il-kap eżekuttiv tal-partit Gino Kawki spjega din l-istqarrija ċara tal-istess Partit Laburista. Fl-aħħar 4 snin Simon Busuttil kemm il-darba tkellem dwar il-good governance u trasparenza meta kien qiegħed iżomm moħbi mill-poplu illi l-ogħla żewġ karigi fil-ħdan il-partit tiegħu kienu qegħdin jitħallsu minn kumpanija privata. Għas-sempliċi raġuni illi il-bieraħ filgħodu Simon Busuttil mar f'każin tal-Partit Nazzjonalista u anki wara nofsinhar jgħid illi l-partit tiegħu huwa fil-but ta' ħadd. Fl-istess ħin illi kien jaf li l-kap eżekuttiv u s-segretarja ġenerali tal-partit tiegħu huma imħallsa minn kumpanija privata. Għas-sempliċi raġuni wkoll illi fil-waqt illi huwa kien qiegħed jgħid illi talab lil Mario De Marco jirrinunzja għal brief illi kellu minħabba l-kuntatti professjonali li kellu ma' dil-kumpanija, is-sibt stess il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Simon Busuttil kien qiegħed jiġri wara din il-kumpanija biex tħallas is-salarji tal-kap eżekuttiv u tas-segretarju ġenerali. Falz aktar minn hekk ma nistax nifhem kif tista' tkun. Kawki fakkar illi fl-istess waqt li Rosette Take bħala segretarju ġenerali u Brian St. John bħala kap eżekuttiv kienu qed jitħallsu mill-privat, Busuttil mar quddiem il-Partitarji Nazzjonalisti jgħid li l-Partit Nazzjonalista mhu fil-but ta' ħadd. Kawki innota kif minnaħa Busuttil jitlob lil Mario De Marco jirriżenja minn ħidmietu ma' DB Group u minnaħa l-oħra jiġri wara l-istess DB Group biex iħallsu. Din is-serje ta' avvenimenti spjega min-naħa tiegħu il-Ministru Edward Zammit Lewis hija prova ċara tal-ipokrezija ta' Simon Busuttil li għalkemm der fil-maratona ġbir ta' fondi jitkellem fuq il-każ lanqas indenja ruħu jispjega sew lil niesu stess u kellha tkun il-kumpanija DB Group li tagħmel dan. U fl-istess waqt li Busuttil jorganizza l-protesti farfar taħt it-tapit każi serji fil-Partit Nazzjonalista. Għaldaqstant l-attitudni ta' Busuttil li minnaħa jipritka dwar good governance u mill-oħra jċempel lill-imprendituri biex ituħ l-xiren tal-eluf ta' euro iqajjem numru ta' mistoqsijiet. Ħerqan ħafna li l-kap tal-oppożizzjoni jirrispondi fuq 3 domandi bażiċi. Meta ser jaf bl-Onorevoli De Marco illi ħal brief partikolari li gwarda DB Group u jekk informaħx Dr. De Marco dwar dan il-brief. Dik l-ewwel domanda. T-tieni domanda, jekk il-Partit Nazzjonalista u Simon Busuttil għandhom xi deals ma' negozjanti oħra fuq pagi oħra tal-Partit Nazzjonalista li qed iħallsu daw id-negozjanti. It-tielet u l-aħħar domanda hija interessanti wkoll. Jekk dawn iż-żewġ pagi li ammontaw għal 20,000 ta' euro ġewx iddikjarati mal-Kummissjoni Elettorali. Aħna nistennew risposta għal dawn ħerqanin ħafna, però il-risposta tagħna hija waħda. Simon Busuttil jipprattika l-falsità, jgħid ħaġa u jagħmel oħra.